Il-budget tal din is-sena huwa wieħed purament soċjali. Rajna kif permezz ta' tkabbir ekonomiku, partikolarment minħabba l-kontribuzzjoni, l-kontribut tas-settur tal-proprjetà, qed isarraf fil-gawdija għal familji Maltin u Għawċin. Ninnotaw illi ma kienx hemm żiediet ta' taxxi ġodda, anzi qed isiru riviżjonijiet fil-komputazzjoni tat-taxxi li ser isarfu fiktar flus fil-familji Maltin. Sodisfatti illi ideat tal-MDA fil-passat, bħal pereżempju dawk tal-first time buyers, tal-second time buyers u anke tal-UCA reġgħu ġew estiżi għal darb'oħra. Madankollu aħna ninnotaw illi ma rajniex ideat tangibbli jew commitments ta' investimenti fil-miri. Tajjeb issemmew suġġetti bħal enerġija rinnovabbli, kwalità ta' ħajja aħjar, investiment fl-infrastruttura, però ma rajniex ideat ta' kif nistgħu naslu dawn il-miri. Il-proposti tal-MDA kienu mirati biex indirizzaw dawn is-suġġetti u bil-fatt illi ħafna minn dawn il-proposti ġew injorati, aħna ninsabu xettiċi kif il-gvern jista' jilħaq dawn il-miri.